Mill-bidu tal-istaġun tal-kaċċa sa nhar l-Erbgħa li għadda kien hemm total ta' 15 il-offiża li nqabdu minn uffiċjali ta' nfurzar li għaddejjin b'sorveljanza kbira fil-kampanja. L-istaġun tal-kaċċa beda 4 ijiem qabel, ġifieri fit-12 ta' April. Fost oħrajn l-offiżi jinkludu każi ta' nsib illegali, każi ta' kaċċa mhux fid-distanza permessa mill-liġi, snieter b'aktar skrataġġ minn kemm tippermetti l-liġi u każ ta' sparar fuq tajra protetta. Kien hemm ukoll każi fejn il-kaċċatur ma ddikjarax li ħireġ għall-kaċċa kif mitlub mir-regoli u mistenni li fi żmien li ġej il-pulizija jresqu lil dawn il-persuni l-qorti. Intant fl-istess perjodu saru 530 spot check u għalhekk fil-maġġoranza tal-każi il-kaċċaturi kienu qegħdin iħarsu l-liġi. Intant hemm 70 uffiċjal ta' nfurzar fil-ħinijiet tal-kaċċa u 37 fil-ħinijiet ta' wara. Biex is-sorveljanza tkun aktar b'saħħitha qiegħed jintuża wkoll drone li sa issa ittajjar 10 darbiet għal bejn 15 u 30 minuta, dan fuq żoni fejn il-kaċċa mhijiex permessa. L-istaġun tal-kaċċa jintemm fit-30 ta' April.